l-Awtorità ta' Djar għaddiet iċwievet ta' żewġ proprjetajiet tal-Gvern f'Bormla u fil-Birgu li għal snin twal tħallew fi stat mitluq u minsi. Dawn il-proprjetajiet ingħataw lill-Fondazzjoni Richmond u lill-Fundazzjoni Midlam għad-Dawl biex isirulhom ix-xogħlijiet neċessarji ħalli minnhom jibda jiġi offrut housing speċjalizzat. Mal-Gazzetta Kulħadd il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond Stefania Di Maxant sqarret li waħda mill-aktar sfidi li affaċċjaw laqdiet mhux governattivi meta jiġu biex joffru servizz ġdid huwa li jsibu proprjetà adattata u riżorsi oħra finanzjarji. Għaldaqstant il-Gvern iffinanzja dan il-proġett permezz ta' allokazzjoni ta' €900,000. Il-pjanti u d-disinji ġew magħżula wara sejħa pubblika li ma' disinji magħżula jirrelataw ma' servizz li se jkun qiegħed jingħata. F'darteri maħsuba għall-ommijiet bi sfidi mentali u dawk ta' dar bla ħitan maħsuba għal priġunieri li jkunu waslu biex joħorġu mill-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid Mackay tenna li permezz ta' dan l-investiment minn sempliċement ideat fuq karta dawn se jsiru proġetti li se jagħmluha possibbli li dawn l-NGOs ikomplu jagħtu l-kontribut imprezzabbli fis-soċjetà. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Midlam għad-Dawl, George Busuttil, sostna li l-lan tagħhom huwa li jaħdmu favur id-dinjità tal-priġunieri, mhux biss waqt li qed jiskontaw sentenza imma anke wara, fil-waqt li jiġi provdut ukoll servizz terapeutiku lill-qraba tal-priġunieri. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes tenna li din hija l-politika li l-Gvern se jkompli adotta fil-qasam tal-housing f'Malta biex dan is-settur verament jindirizza il-bżonnijiet ta' kull familja b'mod holistiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.